Il-Ministru Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd żaru s-sit tal-Fisheries Hub fil-Marsa li tlestit il-kostruzzjoni tiegħu u issa qed jgħaddi għat-tieni fażi tal-finishings wara li ntemm il-proċess ta' tender pubbliku. Il-binja fuq erba' solari se tkun mamra b'faċilitajiet moderni u teknoloġiċi biex toffri l-aqwa servizzi lid-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura kif ukoll lill-industrija lokali. Dan l-investimenti forma parti minn pjan usa tal-Gvern biex isaħħaħ l-infrastruttura u jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol fis-settur. Il-Ministru Refalo sostna li l-proġett jinsab fi stadju avvanzat u li ċ-ċentru mhux biss se jtejjeb is-servizzi iżda se jikkontribwixxi wkoll għar-riġenerazzjoni tal-Marsa u tal-Port il-Kbir kif ġie enfasizzat ukoll mill-Prim Ministru ftit tal-ġimgħat ilu fit-tnedija tal-proġett massiġġ ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir b'viżjoni usa għal komunitajiet aktar moderni u sostenibbli u enfasizza li l-investiment jagħmel parti minn strateġija fit-tul li għandha lan li ssaħħaħ il-kompetittività u s-sostenibilità tas-sajt lokali. Investiment importanti illi huwa ppjanat fil-Pjan Nazzjonali tas-Sajt speċifikatament fit-tielet pilastru. Importanti għaliex l-ewwel nett irridu li s-sajt jkun sostenibbli, mhux biss għallum u għal-għada imma wkoll għal ġenerazzjoni futur kif ukoll hemm bżonn l-iktar ħaġa importanti illi jkun hawn generational renewal. Min-naħa tagħha, Buġejja Sajd qalet li dan jirrifletti l-impenn tal-Gvern lejn is-sajjieda u l-komunità filwaqt li joffri servizzi aktar aċċessibbli u koordinati. Iżidet li ċ-ċentru se jġib flimkien diversi servizzi relatati mas-sajt f'post wieħed u bekk itejjeb l-effiċjenza tal-operat ta' kuljum. Huwa ċentru state of the art li permezz tiegħu aħna nkomplu insaħħu s-servizz li nagħtu lis-sajjieda u naraw li l-proċessi jkunu kollha ċentralizzati hawnhekk sabiex ikun wieħed effiċjenti fil-front.